Kważi intemmet il-kampanja għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola baqgħet taħrab milli tirdibatti li din kienet deċiżjoni tat-tim tal-kampanja tagħha ikkonfermatu Rachel Attard li organizzat id-dibattiti fisem il-Kamra tal-Kummerċ it-tlieta filgħodu. Fisem il-Partit Laburista kien qed jiddibatti il-kandidat Stephen Lule li nota kif fil-binja tal-Kamra tal-Kummerċ kien hemm Roberta Metsola li għal darb'oħra għażlet li ma tiddibattix dan minkejja li kienet fil-bini. Kull darba sidintuni ġejt xtaqt illi niddibatti wkoll ma' Roberta Metsola. Ma nafx tidintuwix intkom? Ġejja warajk. Ħadkun f'dibattitu jew ħadkun nista' niddibatti magħha ġifieri? Le, ma tistax. Ħadkun weħeda? Għax hija deċiżjoni li l-kabinet tagħha ħa. Ġifieri hawnhekk huwa ċar ħafna. Mhix deċiżjoni tal-Kamra tal-Kummerċ. Di mhux l-ewwel darba li kien ikkonfermat li Metsola għażlet li ma tkunx f'dibattitu ma' kandidati bħala fl-Università ta' Malta kienu l-organizzaturi tal-istess dibattitu li wkoll ikkonfermaw li t-tim ta' Metsola għalilhom li ma tiddibattix. Tistgħu tikkonfermaw li għamiltu stedina li Roberta Metsola u tibqa' tirrifjuta illi tiddibatti? Iva. U kien hemm numru ta' stediniet biex Roberta Metsola tiddibatti ma' Elix Aġus Saliba, il-membru parlamentari Ewropew tal-Partit Laburista, stediniet li Aġus Saliba ikkonferma iżda hi rrifjutat. Din id-darba marret pass oltre għax kienet fl-istess bini fejn kien qed isir id-dibattitu u għażlet titkellem biss waħedha mingħajr ma jmerja ħadd. Jumej qabel l-elezzjoni u Roberta Metsola qiegħda f'dan il-building hawnhekk u ma nistax niddibatti magħha.